Il-proġett fil-qasam tas-saħħa bis-sħubija mal-privat qed ikun meqjus fost l-aqwa opportunitajiet fis-settur tas-saħħa li żviluppaw fl-Ewropa f'deċenju. Għal dan il-kap eżekuttiv ta' Vitals Global Healthcare Armin Ernst, meta wara żjara f'San Luqa mal-Ministru Chris Fern tkellem dwar il-kobor ta' dan il-proġett se jaħlu sħubija bejn il-poplu u diversi msieħba fil-qasam tas-saħħa. This is a partnership between the government, the population really, and multiple outside partners and VGH to really improve the healthcare for the nation of Malta. The transition is ongoing, and I've been surprised by the fact on how smooth it has been. This is really in credit to all parties involved, the government's willingness to share the data and help in the transition phase, and everybody involved has been fantastic in contributing. This is one of the excellent opportunities, I think, in healthcare that not just Malta, but really Europe has seen occur in the last decade. Issa qabad sew ir-ritmu brabsa ma' dan il-proġett li se jara sem ta' esperti minn Partners Healthcare International li tmexxi l-isptarijiet ta' Harvard, garanzija li s-servizz se jkun tal-ogħla kwalità. Fi żjara fl-Isptar San Luqa kien jinħass entużjażmu kbir fost l-ogħla uffiċjali tal-Gvern fis-settur tas-saħħa u l-investituri mill-privat li tkellmu dwar kif se jinbidel San Luqa. Kif żvela One News fl-aħħar jiem ix-xogħol infrastrutturali mistenni jibda dalwaqt wara l-festi ta' Santa Marija. Qegħdin fi stadju avanzat ma' l-awtorità tal-ippjanar biex fil-ġranet u l-ġimgħat li ġejjin jibda xogħol fuq l-Isptar San Luqa biex jerġa' jkollna faċilità medika li tixraq l-pazjenti tagħna. Jiena personalment San Luqa nista' ngħid għext fih bħala tabib, bħala student tal-mediċina, u allura huwa b'sodisfazzjon kbira li nerġa' nara li dan l-isptar jibda jagħti servizz mediku lill-poplu Malti Wawċi.